Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Idina hawnhekk fil-Knisja Parrokjali tal-Fgura, id-dedikata lill-Madonna tal-Karmnu. Nsellem lilkom il-koll preżenti f'din il-Knisja, kif ukoll dawk li qed isegwuna permezz tat-televiżjoni jew il-midja soċjali. Sellem ukoll hawnhekk lill-Kappillan, Patri Raymond Kallejja, u lill-Pirjol, Patri Joe Saliba, din il-komunità karmelitana li jmexxu din il-parroċċa. Llum hija okkażjoni sabiħa ħafna, festa kbira fil-Knisja, il-festa tal-Epifanija. Hija festa antika ħafna fil-fatt, waħda mill-ewwel festi li tiċċelebra propju kif il-mulej u għal-mulej tal-ġnus kollha, kif se ngħidu propju fit-talba, fis-salm, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. U aħna hekk qed nagħmlu flimkien f'din iċ-ċelebrazzjoni nistedinkom biex nagħtu qima lill-mulej, narfuh bħala il-mulej u s-Salvatur tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna trubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti llum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarrafthom il-libnek il-waħdini. Fejn nagħtihek katina li aħna li diġà rafnik bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-seb tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Ħajiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara d-dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara, il-koll miġbura ġejjin għandek, u liedek ġejjin mill-bogħod, u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi, u tħabbat u timtela qalbek, għax fuqek taqal kotra tal-ġid u l-ibħra, u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa, il-koll minn seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru t-tifħir tal-mulej. Din il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Għas-salm se nwieġbu flimkien il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. U Alla għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja lil bin is-Sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek
Flimkien il-ġnus kollha tal-art jagħtu qima mulej. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf fl-art. Flimkien il-ġnus kollha tal-art jagħtu qima mulej. Is-slaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Is-slaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Flimkien il-ġnus kollha tal-art jagħtu qima mulej. Għax hu jeħles il-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għall-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Flimkien il-ġnus kollha tal-art jagħtu qima mulej. Mill-ittra ta' San Paolo Apostlu l-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li għallatani għal-ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin. Bħalma issa ġie rivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pjan il-pagani huma msejħa biex kollhom sehem mill-wirt ikunu membri tal-istess ġisem. Ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Rajna l-kewba tiegħu fil-vant, tiela u ġejna nqimu l-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twilet Ġesu f'Betlem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu. Fejn hu dak li twilet is-Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimmuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabbar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int Betlem art ta' Ġuda, le m'intix li sar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lill-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlem u qalilhom: morru saqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għajduli ħalli jien ukoll niġi nqim. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara l-kewba li kienu rawtiela tmixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba intlew fer kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel mommu Marija, inxteħtu fl-art immuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu missijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi,
terqu lura lejn artom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. tifħir li Kristu. Rajna il-kewba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Dan huwa il-kliem ta' dawn il-maġi meta bdew jistaqsu fejn hu dak li twieled is-sultan tal-Lut. Illum qed nagħmlu din il-ċelebrazzjoni, din il-festa kbira, solennità tal-Epifanija, illi tfakkarna propju f'din il-ġrajja meta il-maġi ġew mill-bogħod biex ifittxu u jsibu il-Ġesu u jistgħu iqimuh. Imbagħad kif nafu offrewlu r-rigali tagħhom u mbagħad telqu minn triq oħra. Ħa naraw ftit din il-ġrajja u speċjalment x'tallimna din il-ġrajja għal ħajja tagħna llum. L-ewwel nett l-Epifanija tallimna illi Ġesu ġie għal kulħadd. Il-kelma Epifanija tfisser manifestazzjoni, dera għal kulħadd. U f'din il-ġrajja naraw kif Ġesu ma ġiex sempliċement għal nies tiegħu jew għall familja tiegħu, lanqas għall poplu li kien hemmhekk madwaru, imma ġie għal kulħadd tal-bnedmin tad-dinja kollha. Għalhekk għandna dawn il-maġi li jitilqu mill-Lvant u jiġu Ġerusalemm u jagħmlu dan il-vjaġġ u jinżlu imuh. Fl-istorja tal-Knisja din dejjem kienet ċelebrazzjoni ta' kif Ġesu huwa il-mulej ta' kulħadd, is-Salvatur ta' kulħadd. U għalhekk dan ifisser li ebda poplu ma jista' jgħid tiegħi biss dan, jew inkella ebda razza u ebda pajjiż għax Ġesu huwa ta' kulħadd u għal kulħadd. X'turina aktar din il-festa? Ħanħarsu ftit lejn il-maġi. Dawna ma kinux nies illi kellhom il-fidi falla bħalma kellhom il-poplu ludi, ma dawna kienu nies li qegħdin ifittxu. F'ħajjithom qed ifittxu tassew dak li hu l-iktar importanti. U biex jagħmlu dan telqu mill-bogħod, telqu mill-Lvant, għamlu dan il-vjaġġ, telqu mill-kundita tagħhom, għamlu dan il-vjaġġ illi ma kinux jafu fejn se jwassalhom, imma dejjem din it-tfittxija li jsibu s-Sultan, li jsibu lil Ġesu. U nafu kemm sabu ostakli, u nafu li ma kinitx faċli għalihom. Imma il għaliex kellhom din il-ħerqa, din it-tfittxija, sabu fl-aħħar il-Ġesu. Blajnuna wkoll ta' kewba li kienet sinjal għalihom u blajnuna wkoll tal-Iskrittura, tal-kelma ta' Alla. X'juruna għall-ħajja tagħna kemm hu importanti li aħna f'qalbna jkollna dejjem din ix-xewqa li nkunu viċin ta' Ġesu, li niġu fejn Ġesu. Illa li huwa hu li jista' jimla l-qalb tagħna, huwa hu illi
tassew jurina is-sens tal-ħajja tagħna. Dawn hekk skoprew dawn il-maġi li ġew mill-bogħod. Hemm ukoll xi ħadd ieħor f'din il-ġrajja, Erodi, illi narawh f'kuntrast kbir mal-maġi. Għax il-maġi mill-bogħod ġew biex ifittxu il-Ġesu. U Erodi, kif sema, raħ mal-ewwel bħala teddida, għax Erodi kellu l-poter, kelli jikmanda u ħaseb li għax dan huwa sultan se joħodlu postu jew b'xi mod se jonqos il-poter tiegħu. U allura mal-ewwel raħ bħala teddida. U ra kif għamel, tkixxef ukoll permezz tal-maġi u nafu anke wara din il-ġrajja kif fil-fatt Erodi biex jelimina lil Ġesu ered ukoll it-tfal ta' ċerta età eredhom kollha. Erodi jirrappreżenta il-bniedem li jala qalbu għal Ġesu u minħabba fekk jala qalbu anke għall-oħrajn. Il-bniedem ta' violenza li m'għandux rispett lejn il-ħajja, li għalih il-ħajja tal-bniedem ma tfisser xejn, imma jfisser biss il-poter li għandu dak li jista' jwistaw. Ukoll huwa ta' talima l-ħajja tagħna li aħna ikonna kemm ikonna xejn ma jimla il-qalbna. Li konna għandu jkun mezz mhux għan fih innifsu. Dan Erodi il-poter kien għan fih innifsu għalih u għalhekk ra lil kulħadd għad tifel żejraw bħala teddida. Imma aħna jallimna dan kif aħna għandna jkollna dejjem qalbna miftuħ għal dak li hu l-aktar importanti fil-ħajja li jagħtina Ġesu. U permezz tiegħu wkoll kif għalina il-ħajja ta' kull persuna hija għażiża. Erodi jirrappreżenta dak li jrid jeqret il-ħajja tal-bniedem sakemm hu jkollu dak li jrid jakkwista. Għalina nafu li kull ħajja umana min u meta hija għażiża. X'naraw aktar f'din il-ġrajja? Meta waslu, ippreżentaw il-maġi 3 rigali. U għalhekk li aħna kuntant ngħidu it-3 maġi, għax isna ngħidu kull wieħed minnhom ġar rigal. Ma fil-fatt it-3 huma rigali. Deb, inċensu, mirra. Deb il-għaliex huwa Alla, deb għax huwa sultan, inċens għax huwa Alla, mirra għax se jgħaddi mit-tbatija. U ir-rigali kienu jfissru l-identità ta' Ġesu. Ma kienu ġejjin ukoll mill-qalb tagħhom. Qed jarfuh tassew minnu, jarfu tassew minnu Ġesu. Saħna fil-ħajja tagħna ukoll niġu quddiem il-mulej bl-offerta tagħna. U nofrulu dak li naddu minnu, nofrulu dak li huwa għażiż għalina, nofrulu anki fit-talb tagħna, ma nofrulu anki tbatijiet tagħna. U meta naraw din l-offerta tal-mirra, niftakru propju f'dan l-offerta ta' tbatijiet tagħna li l-mulej mbagħad biex anki ikonna minkejja tbatijiet tagħna il-paċi fil-qalb. U naraw f'din il-ġrajja xi ħaġa oħra interessanti illi mbagħad fl-aħħar jgħidlek telqu il-maġi u marru minn triq oħra. Mhux mill-istess triq. Għaliex? Għaliex il-mulej jgwidhom
biex ma jerġgħux jgħaddu minn fejn Erodi u hekk jevitaw lil dak li huwa ta' ħsara, ta' violenza. U l-mulej hekk jagħmel meta aħna niltaqgħu miegħu jgħinna biex aħna nażlu triq differenti, triq aħjar, triq illi aktar twassalna fejn għandna naslu fil-ħajja. Jew nitolbu llum il-mulej, aħna nagħmlu din il-ċelebrazzjoni sabiħa tal-Epifanija, nitolbuh biex u jkun tassew is-Salvatur u l-mulej tal-ħajja tagħna. Li jkun hu li jimla l-qalb tagħna u li aħna mbagħad inkunu għall-oħrajn bħal kewba li tgħinhom fil-mixja tal-ħajja tagħhom. Kif nafu il-kewba l-iskop tagħha kienet illi turi lil Ġesu, mhux li tibqa' tħares lejn il-kewba. U aħna wkoll fil-ħajja tagħna għandna ngħinu lill-oħrajn biex jaslu għand Ġesu, mhux jieqfu fina, jaslu għand Ġesu. Nagħmlulu wkoll illum dik it-talba sabiħa ta' Sant Wistin li aħna kultant ngħiduha wkoll u li tant nara tesprimi il-festa tal-lum. Għamel insibuk, għax qabel ma nsibuk ma nistriħux. Fik biss tinsab lena u l-mistriħ tagħna. Inta miltna liku Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistriħx fik. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'modej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li hu meqjum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li l-ġnus kollha nitolbu. Fis-solennità tal-Epifanija nitolbuk mulej biex il-ġnus kollha tal-art jarfuk bħala il-mulej u s-Salvatur nitolbu. Ejna mulej biex f'ħajjitna infittxu lilek tassew biex timla inti l-qalb tagħna għax il-qalb tagħna ma ssibx kwiet u mistrieħ jekk ma tistrieħx fik nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu biex inti mulej tkompli ssaħħaħ ir-rieda ta' min b'sinċerità qed jaħdem għal paċi u nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-konflitti, tal-gwerer, tal-mibeda. Nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha.
mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja magħna sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Nitolbu għall-komunità parrokjali hawnhekk il-Fgura biex tkompli tikber bħala komunità ta' fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Nitolbu wkoll għall-Ordni Karmelitan li jmexxi din il-parroċċa, nitolbuk mulej għal kull membru tal-Ordni Karmelitan biex jgħixu b'fedeltà dil-vokazzjoni sabiħa li għalija sejjaħtilhom. Nitolbu. U nitolbu mulej biex ikun hemm aktar vokazzjoni, aktar nies li jwieġbu għas-sejħa tiegħek, vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Thank you. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Fiħni nagħtijek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħniex se nofrulek iżjed deb, inċens u mirra, iżda li l-Ibnek Ġesu Kristu li taħt ixbijat ta' dawn l-offerti u għas-sagrifikatu modililna bħala ekel u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna.
Sewa u xieraq tassew mulej missir qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għax inti llum dawalt l-ġnus meta urejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ebnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjatna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċiti. Smewtu l-għala, hija glorja tiegħek. Osanna glorja tas-sema. Kbierak min ġej, bisem il-mulej. Osanna glorja tas-sema. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-għawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba mal-Papa Leon 14, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph l-Etienne, l-Ispirit l-oħra, s-saċerdoti, id-djak u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Għenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajta dejjem, li kien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġużepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka u ma' qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Fis
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisa tijek, għatija slim u laqda li jintrit fija, int li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Natu il-paċi li xulxin. Ġimijak. Grazie lejlek. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja inna lina. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja inna lina. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-drubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Kristu, ħajsuni, l-ħajja dejjem ammen.
nitolbu. Mulej mexxina dejjem u kull imkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safxja narfu l-misteri qaddisa li fihom oġbok tagħtina sehem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.